Jiena u mami ħafna konna close. Ħafna. Oħti kienet ħafna żgħar u kellha il-data relazzjoni tagħha kienet differenti, mhux għax ma kellix relazzjoni tajba, anzi kellha ħafna relazzjoni tajba, ma kienet riservata ħafna, toqgħod ħafna waħedha jew mal-ħbieb. Jiena kompletament l-oppost. Jiena l-ħin kollu mal-mami, anka fil-sajf u dejjem magħha, dejjem il-ħin kollu tiġri bija l-immulaw. Allura bil-fors tipo konna qatta ħafna ħin flimkien. Jiġifieri konti preferi tkun mal-mama milli toħroġ ma' saħħabek. Iva. Sa 17, kważi dejjem magħha kont noqgħod, ma tantx kont noħroġ. Anzi, meta kont noħroġ darba kienet tajgli ara pereżempju fil-11 tkun lura. Ta' 17, fil-11 tkun lura, l-bib tiegħi jkunu ilhom tipo jaqgħu barra sew. Ma nista' neqpa' pereżempju si oħra, le, u kwart mela biss. U mbagħad uħti bil-maqlub kella open x'ismu. L-aħwal żgħar dejjem. Imma issa I'm grateful għal-ħin li kelli magħha u